Permezz ta' komunikat li għamel fuq il-medja soċjali, is-sindku tal-Mosta Chris Grech ħabbar U-turn fuq id-deċiżjoni li jitneħħew is-siġar tal-pjazza bis-sindku laburista jgħid li issa s-siġar se jibqgħu hemm. Din qed titqies bħala rebħa importanti għall-attivisti speċjalment mill-moviment graffiti. Id-deċiżjoni qed tasal wara l-pressjoni li għamel fl-aħħar sigħat il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Fuq Facebook is-sindku qal li m'għandu ebda diffikultà li jikkunsidra x-xewqat tan-nies jekk hemm il-darba dawn is-siġar tal-fikus ikunu jistgħu jiġu inkorporati fil-proġett, xi ħaġa li żgur tista' ssir minħabba l-fatt li l-periti oriġinarjament ma ridux li s-siġar jitneħħew. Id-deċiżjoni tas-sindku Chris Grech tħabbret wara li grupp ta' attivisti flimkien mal-moviment graffiti għattaw lejn sieħ fiż-żona fejn kien hemm dawn is-siġar tal-fikus li diġà tneżżaw kompletament mill-frijej tagħhom, żona li kienet mimlija ħajja b'12 siġra u li spiċċat inbidlet f'xena taqsim il-qalb wara l-istreġu li seħħ fil-bidu ta' din il-ġimgħa. Għal snin saħ dawn is-siġar fil-pjazza tal-Mosta kienu jipprovdu kemm mill-qilla tax-xemx biex issa spiċċaw sempliċiment skuk bleruq għal pittifrik tal-konkos għalkemm issa jidher li l-Kunsill Laburista dawwar kompletament id-deċiżjoni li kien ħam. Is-sens ta' smerrija inħassu wkoll fuq il-medja soċjali fejn spikkat ir-rabja tal-Mostin kif ukoll ta' diversi individwi illi sostnew l-awtoritajiet qed jiqirdu lil pajjiż għaliex minflok qed iżidu s-siġar qed ikomplu jagħtu importanza lil konkos. Dan apparti li wħud ma jistgħux jifhmu għalfejn dawn is-siġar kienu se jitneħħew mill-pjazza. Apparti minn hekk fuq il-medja soċjali tkellmu wkoll diversi professjonisti u akkademiċi fosthom il-professur tal-Università Mario Aquilina illi qal l-awtoritajiet f'pajjiżna qed jonqsu fejn jidħol il-protezzjoni tal-ambjent għaliex mhux qed ikunu tarka għan-nies. Il-professur Aquilina għamel referenza għal fatt li l-awtoritajiet wettqu bullying fuq min mar jipprotesta fil-Mosta dan b'referenza għall-arrest li seħħi tlieta. Allura dak li ġara l-bieraħ il-Mosta fejn l-attivisti użaw l-unika ħaġa li għandhom li hija l-protesta u nfakkar din kienet protesta paċifika, ma kienx bl-ebda mod protesta violenti, dawn twaqfu milli jipprotestaw, ġew manhandled mill-pulizija b'mod violenti li nistgħu nsejħulu bullying min-naħa tal-awtorità li jfisser li aħna għandna sitwazzjoni li jekk inti għandek għal qalbek l-ambjent f'Malta trid tiġi arrestat. Għax sfortunatament l-awtorità li suppost ettejn lill-ambjentalisti nerġa' nirrepeti, jew m'għandix ir-riżorsi, jew m'għandix il-volontà, jew m'għandix is-saħħa biex tgħin l-attivisti ambjentalisti. Intant it-tlieta fil-għaxija l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech żar il-pjazza tal-Mosta fejn tkellem mal-attivisti u mal-persuni li kienu qed jipprotestaw kontra dan l-isfreġġju u wassal l-appoġġ sħiħ tal-Partit Nazzjonalista u spjega kif il-kunsillieri nazzjonalisti li huma membri f'dan il-kunsill resqu mozzjoni sabiex b'urġenza tissejjaħ laqa ħalli tiġi indirizzata din il-kwistjoni u kien biss wara din il-pressjoni li s-sindku laburista biddel il-pożizzjoni tiegħu.